Ġie ffirma ftehim ta' 30,000 euro bejn l-Awtorità Maltija t-Turiżmu u l-ħbieb tat-Tempju Elenjan sabiex din l-istess għaqda tkompli tinvesti f'mużew fil-Bażilika Kolleġjata ta' Santa Elena f'Birkirkara. Dan il-mużew se jiġi mgħammar biżżejjed opri tal-arti li jikkumplementaw l-istorja kulturali ta' Birkirkara fejn mistenni sservi ta' attrazzjoni kulturali għal turisti li jażlu l-pajjiżna bħala destinazzjoni reliġjuża tagħhom. Emanuel Sammut fisem il-ħbieb tat-Tempju Elenjan irringrazzja lill-Gvern tal-għajnuna biex dan il-mużew jitlesta f'Iqsar żmien possibbli fid-dawl tal-kupru fis-settur turistiku. Din l-għajnuna hija ta' importanza kbira għaliex propju waslet fil-ħin eżatt meta l-aktar li għandna bżonn biex nikkonkludu dan il-proġett kbir li għandna għaddejjin bih għal diversi snin. Fl-indirizz jew iċ-ċermen tal-Awtorità Maltija t-Turiżmu Kevin Gulija qal permezz ta' din id-donazzjoni l-Awtorità Maltija t-Turiżmu qiegħda l-darb'oħra tagħti l-importanza xierqa lin-niċċa tat-turiżmu marbut mar-reliġjon. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo saħaq li dan il-ftehim jimxi id fit mal-viżjoni tal-Gvern li pajjiżna jibda jattira turisti bażliet differenti. Investiment li laħħaq 30,000 euro sabiex bekk nassiguraw ruħna li dan il-mużew ikun wieħed lest sabiex jesponi r-rikkezza kulturali, storika u anke il-wirt reliġjuż illi għandna f'Birkirkara. Dan il-mod aħna rridu naraw li nkomplu nimxu mal-viżjoni tal-Gvern